Għaldar boħra fi spazju ta' f il-gazzetti jesprimu l-fema fl-editoriali taħħom li l-unika triq li għandu għoddimu l prim ministru Lorenz Gonzi hija li sejjax elezzjoni ġenerali. Il-gazzetta di Sunday Times State li kienu kuna ħjara l-Prem-ministru elezzjoni ġenerali f-marzu li għadda mill-ħalla din is situazzjoni ta' instabilitat izviluppa. L-editorial ta' Sunday Times State li Lorenz Gonzi ħad deċizjoni li ma' jimurx għal-elezzjoni mux l-interess tal-pajis izda fl-interess tal partit tiegħu tal-istess fema l-gazzetta t-torċa li għalit li Lorenz Gonzi dejjim jiftaħar li huwa jiddeċidi fl-aħjar interess tal-pajis. Al Għalek l-editori appella li l-Prem-ministru biex jisajja ħelezzjoni għalix memx triqaħjar għal-pajisna. Il-gazzetta l-lum fl-editori għal pajisna il gazzetta l lum fl editori għal kif sitċurilu l-Prem-ministru kien għal li mussi għacċetta soluzzjoni li kolla ma’ħal- kondizjonijiet. Il-lum skont il-gazzetta Gonzi għuq preġunir ta' sub dan il-raġunament għiħt jistenna li jkun skattat il-mekkanizmu tal irġulija u jmur qoddim il-poplu għal verdet. Il-krizi politika kienet ukoll trattata fl-editorial tal-Malta Today le -al li qal li l-iżvilupp li kien hemm matul din il-ġimgħa ma kunux soluzzjoni u ma jtemmux li klima ta' inċertezza li ħakmet il-pajjiż. Il-gazzetta kulħadd fl-editorial bit-titlu tkompli traġi kum-medja ta' Gonzi Pien jgħid fost l-oħrajn Lawrence Gonzi qed imexxi gvern li huwa imdendel minn xara li ddependi mill-appoġġ ta' deputat li lu jsostni lill-Prim Ministru għandu se xi elezzjoni حاله حل الكريسي